APS Teatru Unplugged huwa kunċert ta' mużika moderna, pop u rock akustika u idea kunċert li beda fil-1998. Numru ta' mużiċisti u kantanti se jerġgħu iżommu l-appuntament tagħhom fl-lejla ta' mużika varja. Teatru Unplugged ġewwa Teatru Manoel. X'għandna nistennew din is-sena? Johnathan Shaw iltaqa' mat-tim tagħna biex jgħidilna aktar dwar dan. L-idea kienet sempliċi li jkollna kunċert ta' mużika mhux klassika ġo teatru bħal Teatru Manoel li huwa teatru klassiku. Vir minn hemm ġiet l-idea konna jienu Nirvana Zoppardi 25 sena ilu, din hija t-23 edizzjoni, ovvjament biżna missjajna sentej dan l-event u l-event il-kunċert li Malta ilu għaddej l-itwal għax sar kull sena għall-iktar żmien fit-tul. L-idea kienet sempliċi, l-idea li jkollna mhux kunċert ta' band jew performance waħda li jkollok imma 5 jew 6. Dis-sena għandna 5 acts, 5 atti nagħmlu hekk 5 bands ta' mużika wkoll differenti. U l-idea hu li kull band ikollha issa 4 jew 5 kanzunetti nagħmlu hekk. Allura inti qed tagħmel isu kunċert mużika differenti, bands differenti, imma l-qasira, l-żmien qasira, l-kull band għandha bejn 18 u 20 minuta. Xiġifieri li anke jekk inti m'intix espost jew ma toġbokx dak it-tip ta' mużika, imma l-4 diski tapprezza u dak il-kunċett tiegħu. Huwa fatt li biex iżomm kunċert għaddej numru ta' snin fit-tul, wieħed irid ikun innovattiv, ikompli jbiddel, etc. Fil-kastana żammejna għamlu hekk ir-riċetta l-istess. Ir-riċetta ta' li għandek bands differenti għal 4 jew 5 diski kull wieħed. Fejn inbidlu il-min nażlu biex idoq, il-min nistiednu biex idoq, u ovvjament ukoll xi drabi nesperimentaw b'xi ħossa nagħmlu ftit differenti. Imma dejjem akustika. Teatru Unplugged għalija ifisser ħafna affarijiet. Ifisser idea li kelli meta kont żgħir. Ifisser ukoll il-co-founder tiegħi Nirvana Zoppardi li bdejnieh flimkien u sfortunatament Nirvana m'għadix magħna, allura għalija Teatru Unplugged ifisser jisu l-memorja tagħha u mhux għalija biss naħseb għall-familja tagħha u għall-ħbieb tagħna wkoll. Importanti bħal avveniment bħal Teatru Unplugged u mhux Teatru Unplugged biss bħala kultura in ġenerali. Naħseb hemm bżonn li aħna ninvolvu u nesponu iktar il-kultura li tfal iż-żgħażagħ. Meta tara kunċert u kultura live, l-effett tagħha huwa differenti għal wieħed jista' jiġi kind of eċitat li jibda jdoq li jidħol f'ċertu jew pittura jew whatever. U naħseb di importanti ħafna. Vera il-ħajja u l-iskola u studju u sports u avvenimenti importanti, imma naħseb importanti iktar li iż-żgħażagħ u t-tfal tal-lum noħduhom magħna biex jesperjenzaw il-kultura live. Għax naħseb hemmhekk inti taf tiżra ċertu idejat jew entużjażmu jew hobby ġdid u anke l-apprezzament għall-kultura tibda minn dik l-età żgħira.